Kif intom ġewwa hu importanti sa ma jgħaddi kollox ta' nixtieq nfakkarkom li f'dan iż-żmien min qiegħed iqatta' l-ħin jilgħab il-logħb tat-teknoloġija tajjeb li tilagħbu l-logħb tal-età tagħkom billi toqgħodu attenti għal dan in-numru li jkun hemm fuq il-logħb. Il-PEGI number. Jekk m'hemmx number, staqsu l-min juħsiebkom jekk il-logħba hix tal-età tagħkom jew inkella le. Illum ser ngħidilkom kif kienu jgħaddu l-ħin liberu n-nannit tagħna li żgur ma kellhomx konsol, daw kienu jintefgħu jgħidu ċajt mal-familjari jew mal-ħbieb tagħhom. U llum għandna idea oħra x'tistgħu tagħmlu. Hawnhekk għandna lil Sander. Lil Sander ta' Danusan se jirrakkuntalkom ċajta. X'qalet Elsa lil Bużżieqa? Jien naf x'qalet. Let it go, let it go. Jekk tafu ċajta aħjar minn ta' Sander, għamlu li pjaċir, iffilmjaw lilkom infuskom tajduha u ibatu ilna.